Fil-budget tas-sena d-dieħla Għawdex baqa' priorità. Dan mhux biss skont il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna iżda anke skont l-imsieħba soċjali Għawċin. Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni Għawċija Turiżmu irrimarka l-investiment fil-konnettività bejn il-Gżejjer bħala wieħed mill-punti ewlenin li ntlaqa' tajjeb ħafna. Hemm ukoll miżuri li jikkonċernaw u jagħmlu enfasi fuq il-konnettività bejn il-Gżejjer fosthom qed jiġu allokati nofs miljun sabiex isiru l-istudji relatati ma' dawk tekniċi u ġeoloġiċi dwar il-possibilità ta' mina taħt il-baħar, kif ukoll iktar flus sabiex isir studju ambjentali dwar l-airfield ġewwa Għawdex. Dawn huma kollha miżuri li aħna nixtiequ naraw ir-riżultat. Madan qablet ukoll il-Kamra tal-Kummerċ Għawċija li tħoss li dan il-proġett jista' eventwalment iġib il-livell tal-prodott domestiku gross tal-Gżira Għawċija fuq l-istess livell għal dak Malti. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Michael Grech tkellem b'mod pożittiv ukoll fuq l-enfasi li saret fuq l-investiment fl-infrastruttura Għawċija biex titjieb il-konnettività ta' Għawdex ma' pajjiżi oħra. Qed naraw ukoll li l-Ministeru wara Għawdex ukoll se jipprova jikkonkludi fejn jidħol il-proġett tal-Cruise Liner Terminal u l-Yacht Marina li huma importanti u anki nixtiequ naraw li l-Gvern ukoll jikkonkludi fuq il-Green Airstrip li kien ippropona. Il-konnettività bejn Għawdex u bnadi oħra mhijiex biss bl-ajru. Hemm ukoll l-investiment li se jsir f'barra ġdida il-barra mill-Port ta' Xlendi sabiex tkompli tejjeb il-konnettività dwar il-cruise ships li jorbtu madwar Għawdex. Iżda l-budget ma ħareġ biss li tejjeb il-prodott turistiku hekk kif miżuri oħra huma mirati li jtejbu l-ħajja tal-Għawċin ukoll. Dawn huma miżuri li aħna nilqgħu b'sodisfazzjon bħal l-bini ta' pixxina nazzjonali f'Għawdex, ir-restorazzjoni tal-akwadott li għandna Għawdex, l-upgrading ta' Pizza San Franġisk, il-bini ta' itan ta' sejjef madwar il-kampanja Għawċija. Dawn huma kollha miżuri li jkomplu ntejbu l-offerta turistika tal-Gżira Għawċija.